Sinjuri, nsellmilkom nilqakom minn ġewwa l-Parlament Ewropew fi Strasburgu din il-ġimgħa bl-edizzjoni tal-programm Il-Vuċi Tiegħek l-aħħar wieħed minn hawnhekk għaliex din il-ġimgħa hija l-aħħar sessjoni plenarja ta' din il-leġislatura. Mill-ġimgħa d-dieħla se nkomplu bil-programm Il-Vuċi Tiegħek, però mill-bliet u l-irħula nistgħu ngħidu hekk f'Malta u f'Għawdex miegħi għandi tliet MEPs tal-Partit Nazzjonalista David Casa, Roberta Metsola u Francis Zammit Dimech, diversi temi, diversi xogħol li ħadmu fuqu matul din il-ġimgħa u fix-xhur ovvjament li għaddew. Liġi partikolari hija dik dwar il-whistleblowers, kif se nipproteġu lil whistleblowers. Kemm David Casa kif ukoll Francis Zammit Dimech indirizzaw il-Parlament Ewropew dwar din il-liġi aktar kmieni din il-ġimgħa se naraw siltiet minn dawn id-diskorsi u mbagħad nitkellmu dwar x'impatt se tħalli din il-liġi. Kemm jien sodisfatt illum li ninsabu ftit passi il-bogħod minn ftehim fuq liġi Ewropea dwar il-protezzjoni tal-persuni li jkunu qed jikxfu ksur tal-liġi tal-Unjoni Ewropea. Regoli se jagħmlu aktar faċli għal whistleblowers biex jirrapportaw ir-regolaritajiet. U l-aktar importanti hu li dawn se jkunu protetti irrispettivament jekk hux se jagħmlu r-rapport tagħhom mod intern, estern jew lill-awtoritajiet nazzjonali jew Ewropej. Jien ili snin twal nitkellem dwar dan u ninsisti għal regoli Ewropej dwar il-protezzjoni tal-whistleblowers. U ninsab kuntent li issa se tingħata protezzjoni meta jsiru rapporti dwar ksur tal-liġijiet Ewropej li jvarjaw minn ħasil ta' flus għal protezzjoni tal-ambjent. Fil-karriera tiegħi kelli l-opportunità li nara mill-qrib kemm huwa importanti u għandhom kuraġġ kbir dawn il-whistleblowers kif ukoll dawk li jkunu ta' għajnuna għal ġurnalisti investigattivi. Tiġini f'moħħi naturalment il-ġurnalista assassinata f'pajjiżi Daphne Caruana Galizia, kif ukoll il-whistleblower Jonathan Ferris illi l-Istat Malti għadu qed jirrifjuta li jtieħ il-protezzjoni. Għaddejna minn ħafna, Sinjura President, u rrid hawnhekk nirringrazzja bil-qalb lill-Kummissarju Jourova għall protezzjoni li dejjem qed tipprova tagħti lil dawn in-nies, kif ukoll lill-MEP sħabi bħal Anna Gomez, Monica Macovei, l-MEP Kuluglu, kif ukoll oħrajn illi raw l-sitwazzjoni f'pajjiżi u kemm huwa importanti li l-ġurnalisti investigattivi jingħataw il-protezzjoni li jxirqilhom. Grazzi tas-sapport. Li rridu nħarsu lejn l-importanza ta' liġi bħal di li permezz tagħha rridu ngħidu li l-Unjoni Ewropea qiegħda tibgħat messaġġ favur il-ħarsien tal-whistleblowers u anki favur il-ħarsien tal-ġurnalisti investigattivi. Jiena kien ta' unur għalija li flimkien ma' kollegi tiegħi naħdem ukoll fuq din il-liġi fi ħdan kemm il-Kumitat tal-Affarijiet Legali kif ukoll fil-Kumitat responsabbli mill-kultura u l-kultura tinkludi il-medja u ngħid li dan għamiltu mhux biss għax qed nagħtu ħarsien iktar lil min jinforma, mhux biss qed nagħtu ħarsien iktar lil ġurnalist investigattiv, imma qed nagħtu l-ikbar ħarsien liċ-ċittadin, lill-popli tagħna li permezz tal-whistleblowers, permezz tal-ġurnalisti investigattivi jingħataw l-informazzjoni li għandhom dritt għaliha. Nagħlaq appell żgħir l-istati membri jridu jimplementaw malajr u b'mod ġust dak li tajt il-liġi. Mhux nagħtu l-ħarsien skont is-suffara li l-whistleblower ikun qed isaffar, imma il-ħarsien veru skont dak it-twemmin tagħna li aħna rridu ngħinu lin-nies liċ-ċittadin ikollu l-informazzjoni kollha li kieku ma jkollux. Dawk kienu siltiet mid-diskorsi tal-MEPs David Casa u Francis Zammit Dimech. David, inti fid-diskors tiegħek tkellim dwar kif kemm il-darba rajt każijiet ta' whistleblowers u anke ġurnalisti investigattivi jistgħu ikunu vittma ta' diversi attakki. Din il-liġi x'se tbiddel minn dan il-lat? Naturalment tipproteġihom. Ili mill-2017 jiena kontrapporter tal-ewwel rapport kienet taħja Daphne fil-fatt biex nipproteġu l-whistleblowers. Kenna l-każ dak iż-żmien ta' Jonathan Ferris illi għadu miftuħ sal-lum għad għandna l-Istat Malti li għadu jirrifjuta illi jagħtih protezzjoni
u naturalment mbagħad il-ġurnalista Daphne Caruana Galizja li spiċċat kif nafu assassinata. Din il-liġi dawn ir-regoli ġodda biex inkunu eżatti ħajjipproteġu kemm lill-whistleblowers kif ukoll lill-ġurnalisti jew lill-whistleblowers li jgħinu lill-ġurnalisti fejn ikollok breach of EU law, fejn ikollok ksur ta' liġi Ewropea. U allura naħseb illi dal-Parlament għamel tajjeb xi ħaġa li f'Malta sfortunatament għadna fejn ikun hemm whistleblowers li jitkellmu favur il-gvern, dak all-right nagħtuhom il-protezzjoni kollha anzi ntuhom tenders u kuntratti. Però mbagħad fejn għandek whistleblowers jew ġurnalisti li qegħdin jitkellmu fuq money laundering, li qegħdin jitkellmu fuq kriminalità, Alla jbierek protezzjoni ta' xejn. U filli ikollok il-Ministru jgħidilna hawnhekk mhux kompetenza tiegħi imma kompetenza tal-Ewropa, u mbagħad l-Ewropa tgħidilna le l-Istat Malti għandu il-kompetenza kieku jrid jagħti l-protezzjoni li dawn il-whistleblowers. Allura dawn ir-regoli iva fl-aħħar se jagħtu protezzjoni fl-Ewropa kollha lil dawn in-nies li għandhom kuraġġ kbir biex joħorġu jitkellmu kontra, speċjalment meta jitkellmu kontra l-gvernijiet tagħhom. Francis, inti kif rajna u segwejna fid-diskors ukoll enfasizzajt id-dritt li ċ-ċittadini jkollhom l-informazzjoni u għalhekk importanti li jkun hemm il-whistleblowers u l-ġurnalisti investigattivi. Kif se nħarsu iktar da dritt? Iva, fil-fatt ekku jiena dejjem inħares mill-att anki tal-persuni kif liġi bħal di, regoli ġodda bħal daw jorqtuna. Aħna ħafna drabi nitkellmu dwar id-dritt tal-whistleblower. Whistleblower fl-aħħar mill-aħħar x'inhu? Persuna li qed tikxef xi ħaġa li hi ta' skandlu, li ta' korruzzjoni, li hija kontra proċeduri, li tista' tkun anki xi ħaġa li tolqot is-saħħa tan-nies, qed insemmi hekk għaliex ingħata premju f'attività aħna ttejna ġifieri kemm David, Roberta u jien fejn ingħata issa il-premju marbut ma' whistleblowing, attività organizzata minn grupp politiku ieħor, imma konna hemmhekk anke għaliex huwa premju li qed jingħata bġieħ u bil-memorja ta' Daphne Caruana Galizja u kien hemm anke d-tifel ta' Daphne, Matthew li jitkellem ċar fuq hekk. U parti minn dak li tqar anke hemm kien da mhux biss qed ngħidu mela id-dritt ta' min qed jikxef dak li hu ħażin u anki fid-dibattitu fl-istess Parlament Ewropew, anke minn naħa tal-Kummissjoni Ewropea, saret l-enfasi kif konna nkunu nafu bi skandli bħal Panama Papers. Jekk ma jkollokx il-whistleblower. Mela, meta inti tagħmel regoli biex tħares whistleblower, biex tħares ġurnalist investigattiv, biex tagħti anke dritt il-whistleblower li mhux dejjem irid bil-forsi juża l-istrutturi interni imma jista' joħroġ barra u jitkellem anke pubblikament, qed tħares id-dritt tagħna li nkunu nafu dak li għandna bżonn inkunu nafu u dak li għandna dritt inkunu nafu. Tajjeb, għalissa daqshekk dwar il-whistleblowers, Robert, nitkellmu dwar tema oħra, din il-ġimgħa l-aħħar plenarja, però naħseb kienet l-aktar waħda importanti għalik f'din il-leġislatura għaliex ġie approvat kien hemm il-vot finali dwar il-liġi li nnegozjajt inti brabta mal-frontieri tal-Unjoni Ewropea. X'se tbiddel din il-liġi? Is-sigurtà fil-programm kemm tagħna bħala delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista imma anke f'dan il-Parlament kollu kien wieħed mill-prijoritajiet ta' dawn il-5 snin. U kienet diffiċli ħafna u għalhekk aħna wasalna l-vot fl-aħħar plenarja għaliex kien hemm momenti fejn ħsibna li l-forzi tax-xelluk f'din l-istituzzjoni kienu ser iwaqfuna milli naslu għall-lan tagħna. Fl-aħħar wasalna u allura ser ikollna liġi li taffettwa direttament anki lil Malta li ser issaħħaħ il-frontieri esterni tal-Unjoni Ewropea. Aħna ħdimna ħafna, Matthew, biex meta tħanna fl-Unjoni Ewropea ingawdu mill-libertà tal-moviment bejn pajjiż u ieħor biex aħna mmorru minn Malta, l-Italja, l-Ġermanja, l-Iżvezja, għall-Latvja, għall-Franza, etc. Imma biex inkomplu ingawdu minn dik il-libertà li xi kultant tiġi preġudikata minħabba attakki terroristiċi, aħna kellna nagħmlu liġijiet biex insaħħu l-frontieri esterni ħalli nkunu nafu minnu dieħel u minnu ħiereġ. U b'rispett sħiħ lejn id-drittijiet fundamentali, b'rispett sħiħ lejn il-ħajja ta' kulħadd, aħna li qed nagħmlu huwa li inwaqfu l-kriminalità milli taqsam il-frontieri esterni. Dak ifisser li jekk inti ser ikollok pereżempju
ammont ta' droga li ġej minn pajjiż barra mill-Unjoni Ewropea, dak jista' jitwaqqaf b'10,000 gwardja tal-frontiera iżjed fil-frontieri ta' barra mill-Unjoni Ewropea. Hemm ukoll, u dina hija wkoll importanti għal pajjiż bħal Malta fil-qasam tal-immigrazzjoni li ilha snin twal tajt li l-isfida il-pis tista' tajt tan-numru ta' persuni li jiġu Malta biex jidħlu fl-Ewropa għal ħajja aħjar ma tkunx imġor biss minn Malta. Jiġifieri li jkun hemm qasim proporzjonat ta' din l-sfida bejn il-pajjiżi kollha. Imma jekk inti persuna li tiġi tapplika l-protezzjoni fl-Unjoni Ewropea, jista' jkun f'Malta, fl-Italja, fil-Greċja, kullimkien, u inti ma tingħatax dik il-protezzjoni, allura inti tintbagħat lura lejn pajjiżek. Sal-lum dak in-numru ta' persuni li jintbagħtu lejn pajjiżhom huwa ftit wisq u fil-fatt idum wisq il-proċedura mhijiex effettiva, hemm pajjiżi bħal tagħna li m'għandhomx riżorsi biżżejjed biex jagħmlu flight speċifiċi biex il-persuni jintbagħtu lura, u allura aħna għandna aġenzija li ser tkun l-ikbar fl-Unjoni Ewropea bl-ikbar mandat u bl-ikbar impatt tanġibbli għal ħajja tan-nies. Tajjeb, David, minn barra l-whistleblowers, inti f'din il-sessjoni plenarja indirizzajt ukoll 3 darbiet oħra fuq temi soċjali dwar il-kondizzjonijiet tax-xogħol, it-twaqqif ta' awtorità ġdida tax-xogħol Ewropea kif ukoll dwar is-sigurtà soċjali. X'kienu l-messaġġi tiegħek f'dawn it-temi soċjali? Dalgħodu l-President Juncker temm id-diskors tiegħu billi qal li qatt daqs din il-leġislatura l-qasam soċjali ma ngħata daqstant importanza. Jiena kont koordinatur, naturalment kelli nikkoordina kull dossier illi kellna kif Roberta naturalment bħala koordinatriċi fil-Civil Liberties tikkoordina dak ix-xogħol u kellna sfidi kbar, sfidi ta' kompetenza, sfidi biex naraw il-ħaddiema li jiċċaqalqu minn post għal ieħor li drittijiet tagħhom ma jiġux mittifsa, sfidi f'dak li għandu x'jaqsam il-mod ta' kif nagħtu drittijiet lil ħaddiema mingħajr ma nweġġaw lis-self-employed u lin-negozjanti żgħar. Kellna diversi dossier. Anke llum illum għandna awtorità li se tara lill-Labour Authority li se tara illi kollox ikun koordinat, ċentralizzat u allura naħseb għamilna qabża kbira. Ġifieri aħna fil-waqt li nemmnu fil-ekonomija tas-suq, irridu naraw ukoll dik l-ekonomija tas-suq ma tkunx ta' detriment tal-ħaddiema u għall-anzjani u għall-pensjonanti. U allura għamilna sforzi kbar u llum ħanħallu ekonomija Ewropea però b'impatt soċjali, jiġifieri li tgħin lill-qasam soċjali ħafna iktar milli kienet qabel. Naturalment il-qasam tal-immigrazzjoni u għaw irrid nirringrazzja lil Roberta għax-xogħol kbir li għamlet għax l-immigrazzjoni hija problema u d-dossier tagħha jagħmlilna unur. Jiġifieri aħna ma nitkellmux biss fuq l-immigrazzjoni, Roberta b'din id-direttiva se tgħin, din il-liġi se tgħin biex l-immigrazzjoni tkun kontrollata, partikolarment pajjiżna fejn aħna qegħdin naffaċċjaw dawn l-isfidi kbar. U allura iva anke hemm qasam soċjali għaliex irridu naraw ukoll kif l-Ewropa se tibda tintegra il-min jidħol għandha, però ma jkunx bib miftuħ beraħ għal kulħadd imma tkun immigrazzjoni kontrollata. Llum għamel diskors ħafna tajjeb fuq hekk il-President Juncker u nappella li dak li jkun jisimgħu. Il-qasam soċjali huwa għall-qalb il-Partit Nazzjonalista u għall-qalb il-Partit Popolari Ewropew, għandna lil Manfred Weber illi poġġa l-qasam soċjali bħala priorità għall-kampanja tiegħu bħala il-kandidat naturalment spizzi kandidatin bħala l-kandidat għall-Kummissjoni Ewropea u naħseb dan huwa tajjeb għaliex kif taf ħanħallu aktar drittijiet għal ħaddiema, ħanħallu aktar drittijiet għal minu vulnerabbli fil-pajjiżi tagħna, speċjalment naturalment f'dawk pajjiżna. U dwar il-kondizzjonijiet tax-xogħol anke inti Francis hemm mill-diskors hawnhekk fil-Parlament Ewropew li fih referej dwar ġibt numru ta' eżempji x'qalulek il-unions Malta meta ltqajt magħhom dwar sfidi f'dan l-aspett x'kienu jekk ittina eżempji. L-ewwel nett irid nenfasizza li l-fatt li tkellimna kemm David u jien fuq hekk bħalma ġara fuq is-suġġett ieħor u naturalment jiġri wkoll mal-kollega tagħna Roberta juri kemm aħna hawnhekk naħdmu bħala tim flimkien. Verament mod koordinat, ġifieri David Iva jaħdem ukoll bħala dajjin ukoll ovvjament. Fossajt ukoll magħna, ġifieri il-koordinatur dan il-qasam u jiena fuq dan is-suġġett pereżempju kemm il-kondizzjonijiet aħjar għal ħaddiema u anki dan it-twaqqif ta' l-Awtorità Ewropea fuq ix-xogħol
kont il-rapporter għan-nom tal-grupp politiku tagħna fil-Kumitat għall-Affarijiet Legali. Dik ħaġa oħra li tiġri hawn il-kumitati kif jikkoordinaw jaħdmu flimkien, imma l-importanti kif aħna tlieta għaw ħdimna bl-akbar koordinazzjoni ma' xulxin. U għaw fil-ħidma tagħna nirriflettu dak li għajdulna n-nies Malta. Jiena meta ltqajt mal-unions Malta jgħidulna għandna ħaddiemna li laqqas għadhom ħadu l-kuntratt li mhux ċar minn meta se jibdew jitħallsu. Beda jidħol ukoll dan il-kunċett anki f'Malta ta' dak li jgħidulu 0 hour contract. Mela inti ma tafx minn ġimgħa l-oħra kemm se taħdem, tista' tiġi ġimgħa ma tagħmel xejn u l-ġimgħa ta' wara jgħidlek għandi bżonnok għal 40, 50, 60 siegħa. Dejjem skont jaqbel lil min iħaddem. Flok ikollok imqar il-minimu garantit, tajjeb. Ġifieri kellek dawn il-fatturi li jolqtu lin-nies. U allura f'dik li issa se tkun il-liġi l-ġdida f'dan il-qasam, indirizzajt anki fil-ħidma fil-kumitat li kont qed insemmi preċiżament dawn is-suġġetti. Suġġett ieħor li kienu kelmuni dwaru li unions u laqatni ħafna kien. Anki fis-settur pubbliku, fis-settur tal-edukazzjoni. Mela min qed jimpjega f'dal-każ il-gvern jgħid inti trid tagħmel it-taħriġ, qed ngħidlek jien li trid tagħmlu u xi deċidejt inti li tajt ħanagħmel daqsxejn taħriġ iktar personali. Jobbligak u trid tħallas għalih ukoll. L-employer jgħidlek trid tagħmel it-taħriġ għandu jħallas għalih u dal-prinċipju stabilejnih ukoll. Għalfejn ukoll issa l-Awtorità Ewropea. Għaliex ukoll tburant familji u tiltaqa' ma' nies li jaħdmu f'Malta però min iħaddimhom huwa minn pajjiż ieħor jew ix-xogħol tagħhom jfisser li jridu jmorru minn pajjiż għal ieħor. X'ser jiġri dwar il-bolla li jħallsu, x'ser jiġri dwar id-dritt tagħhom għall pensjoni, il-dritt kemm jgħaddi minn pajjiż għal ieħor, il-kondizzjonijiet tagħhom ser jinbidlu skont fejn ikunu. Allura llum ukoll tieġa iva ta' Awtorità Ewropea li tħares ħanajtek l-esperjenza dimensjoni Ewropea anki fil-qasam tax-xogħol. Roberta, inti għadek kif għamilt mistoqsija parlamentari dwar dik li hija magħrufa bħala de minimis rule, ġifieri il-fondi biex ikunu trasportati l-affarijiet minn post għal ieħor jew persuni minn post għal ieħor. Kif inhi sinifikanti din il-mistoqsija parlamentari u din ir-regola għal għawdex? Ekku, din palma nagħmel kull ġimgħa jiena nżomm l-appuntament immur għawdex kemm li nagħmel tul dawn il-5 snin iltaqa' man nies fid-djar tagħhom imma anke fuq il-post tax-xogħol u din hija xi ħaġa li ħafna kumpaniji għawċin ġibduli l-attenzjoni fuqha. Il-ġimgħa l-oħra jiena żort il-kumpanija FXB li minn hawn nirringrazzjahom tal-impatt tista' tgħid ekonomiku li kellhom fil-qasam tal-amara f'Malta u f'Għawdex għaliex dak l-impatt huwa kbir ħafna jmur lura ħafna għexieren ta' snin u din hija xi ħaġa li lili qaluli mela inti għandek Għawdex li tbati minn dak li ngħidula l-insularità doppja, jiġifieri kemm jiswa prodott biex jasal minn barra minn Malta għal Malta u mbagħad jiswa iżjed biex prodott jasal minn Malta għal Għawdex. M'hemmx inċentivi biex jikkumpensa lil kumpaniji li jaħdmu minn Għawdex bil-ħaddiema għawċin għas-suq li mhuwiex biss għal Għawdex imma wkoll għal Malta bħal fil-każ ta' FXB imma fil-każ ta' kumpaniji oħra bħal Magro Brothers jiena żorthom ukoll u tkellmuni dwar l-istess kwistjoni li għandhom. Hemm regola fl-Unjoni Ewropea li tajt li jekk inti ser tingħata għajnuna ta' fondi ta' 200,000 euro sa 200,000 euro, jekk inti inqas minn hekk, allura inti m'hemmx fejn in-notifika tmur mill-proċessi amministrattivi li huma burdensome ħafna li huma diffiċli jieħdulek ħafna ħin, ikollok ħafna karti x'timla u allura inti jaqtawlek qalbek milli tagħmel ċertu xogħol. Dak huwa mod jiġifieri qabel kellna ammont u issa dak tela għal 200,000. Il-problema hija li meta nitkellmu dwar it-trasport l-ammont ma żdiedx, jiġifieri l-ammont għadu għal 100,000 euro, 100,000 euro. Jiġifieri meta nitkellmu għal xi ħaġa li tolqot lil Għawdex speċifikament, jiġifieri it-trasport għal kull ammont ta' għajnuna li tingħata ta' iżjed minn 100,000 euro, allura inti trid tinnotifikaw jkollok dawk il-burdens kollha il-hassle
tista' tgħid kollu li inti għandek. U allura aħna ingħatajna l-inkarigu tista' tgħid bħala deputati fil-Parlament Ewropew biex nagħmlu pressure u jiena hekk għamilt f'dawn l-aħħar xhur u issa tellaj dak il-pressure billi għamilt waħda mill-aħħar mistoqsijiet parlamentari ta' din il-leġislatura biex nara meta l-Kummissjoni ser taraf il-challenges, l-sfidi li għandhom postijiet bħal Għawdex meta irridu b'miżuri bħal dawn nolqtu direttament lil businesses l-għajxin tagħhom jiddependi minn għajnuniet finanzjarji u l-għajxin tagħhom ukoll ikun tant ħafna ħjar, ikunu jistgħu jimpjegaw tant iżjed nies, ikunu jistgħu jinvestu f'tant iżjed opportunitajiet mingħajr ma jkollhom burdens amministrattivi li huma żejda meta dawn tneħħew f'attivitajiet u f'oqsma oħra. U allura naħseb minn hawn ukoll nistgħu nagħtu il-commitment tagħna li fil-5 snin li ġejjin id-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ser tkompli taħdem biex iġġib ir-riżultati għal kull Malti u Għawġi meta nitkellmu dwar l-Unjoni Ewropea, nitkellmu wkoll dwar kif l-Unjoni Ewropea ir-regoli tagħha imma anke l-opportunitajiet tagħha jistgħu jolqtuk direttament u dan huwa każ speċifiċu li japplika direttament għal Għawdex u li rridu naħdmu preċiżament fuq. Din il-ġimgħa hawnhekk fil-Parlament Ewropew kien wkoll il-Prim Ministru tal-Latvja, Krišjānis Kariņš, ex kollega tagħkom, kien MEP sa ftit xhur ilu għaliex huwa Prim Ministru ġdid, fejn tkellem b'mod partikolari fid-diskors li għamel dwar il-ħasil tal-flus. Naraw silta minn dan id-diskors. So where are we on anti-money laundering? In this House, I was the co-rapporteur with Ms. Sargentini on the last 2 AML directives. I learned a thing or two about policy. AML is anti-money laundering legislation is all about risk assessment and reducing the risk of dirty money entering the system. To the east of Europe, we have a country, a big economy, Russia. And for years, for the past 20 years, money from Russia has been wanting to flee that country. Why? Because Europe is safe. Europe has the rule of law. Europe, no one takes your money away without going through the courts. You can't do that. That money wants to come to Europe. Some of it is clean, maybe most of it is clean, but some of it is not clean. And those who are working with unclean money, the criminals, I'm not talking about people looking to optimize their tax returns and itemizing, is this an expense or not? I'm talking about hardened criminals that are moving millions of euros. They're flying like hawks above the ground, and they're looking at the chain, the weak links in the chain. In this country, you can do that. In this country, you can do that. In this country, you can do that. Our country was also part of this chain. Not alone. Money laundering is a European problem. Now, since becoming Prime Minister, I don't have the patience to wait for all of us to get our act together. So I'm cleaning up my house. We're going to have the cleanest and the most resilient banking system in Europe. In 1.5 years' time, we'll gladly consult anyone in this room and in this house on how to clean up a banking system. But it's a little bit like fighting rats. I can make sure that I get the rats out of my house, and my house will be clean. But what about my neighbors? The criminals may have left Latvia for now, but they have, unfortunately, I'm convinced, not left Europe. So we have to clean the whole neighborhood. That means AML supervision, anti-money laundering supervision, has to be centralized jurisprudential supervision. Very strong and important step forward. David, hemmhekk rajna lill-Prim Ministru tal-Latvja jitkellem dwar problema li nisimgħu ħafna dwarha, l-ħasil tal-flus. U ġab eżempju wkoll li imbilli hu qed jindirizza fil-Latvja ma jfissirx li l-problema fl-Ewropa solvuta. X'sa nagħmlu f'Malta? Ekku, jiena il-Kristjanis li nafu għax ukoll hu kien koordinatur għal kumitat partikolari, ħdimna flimkien fuq direttiva tal-anti-money laundering u naturalment qal illum l-ewwel ħaġa li Marija innaddaf il-pajjiżu mill-ħasil tal-flus. Mill-ħmiġ isejħilhom rats illi telqu mill-Latvja għax għandu a clean house għal illum imma marrux imkien ieħor.
u marru f'pajjiżi Ewropej. U allura qed jinsisti li għandu jkollna regoli illi jkunu ċentralizzati fl-Unjoni Ewropea biex niġġieldu il-money laundering. X'differenza jiena ngħid meta nisma' d-diskors bil-Prim Ministru ta' pajjiżna, meta għandu rapport tal-Greco li jgħid għandna paraliżi f'dak li għandu x'jaqsam enforzar tal-Anti-Money Laundering Directive u l-Prim Ministru tagħna rema għal kollox dan ir-rapport u naħseb għandu jitgħallem u jieħu eżempju mill Prim Ministru kollega tiegħu tal-Latvja, Kristjanis Karins, biex f'Malta wkoll nagħmlu it-tindif li għandna bżonn nagħmlu kontra l-ħasil tal-flus. Tajb, Francis, liġi ġdida wkoll li inti ħdimt fuqha matul dawn ix-xhur kienet approvata din il-ġimgħa kienet biex ikun aktar faċli l-konsumaturi jagħmlu jixtru prodotti u servizzi online u biex ikun hemm aktar trasparenza f'dal proċess. Se nsegwu silta mid-diskors li inti għamilt fil-Parlament Ewropew u mbagħad nikkummentaw dwar. Meta jien għamilt anki konsultazzjoni f'Malta f'din ir-rigward, smajt kemm l-Ewropa trid anki tajn aktar it-turiżmu. Insemmi t-turiżmu għaliex hawnhekk min jaħdem fil-qasam tat-turiżmu irid aċċess iktar għall-informazzjoni. Informazzjoni dwar dak li jkun inġabar fuqhom stess. Il-Malta Business Bureau ukoll għadha kif ħarġet dokument dwar viżjoni futura, titkellem dwar għajnuna trasformazzjoni diġitali, għajnuna għall-innovazzjoni, għajnuna għal ambjent kummerċjali aktar ġust. Nemmen li dak li ħdimna fuqu da jindirizzah u bħala riżultat jagħti ukoll aktar ġustizzja lill-konsumatur li jsib dak li għandu bżonn u mhux biss dak li jiddettawlu il-pjattaformi l-kbar. Kif rajna, Francis, inti għamilt enfasi partikolari wkoll fuq settur tat-turiżmu. X'bidliet se jkun hemm din il-liġi? Is-settur tat-turiżmu huwa wieħed mill-iktar li juża s-servizzi online. Probabilment anke min qed jismana bħalissa jaf li meta jmuru jagħmel jibukja holiday, probabbilment se juża xi platform bħal booking.com. Tajjeb u da jolqotna f'Malta minn żewġ angoli. Kemm meta aħna nagħmlu vakanza barra, però jolqot imbagħad il-lukandira tagħna li jiddependu mill-platforms għal min jiġi biex jibbukja holiday f'Malta. U daw iltqajt magħhom u għalhekk fid-diskors enfasizzajt it-turiżmu u l-online nużawh għal ħafna xiri ieħor. Allura il-ħtieġa li anki l-konsumatur ikun protett aħjar li meta qed jagħmel għażliet online qed jingħata verament l-aħjar prodott u l-aħjar servizz u mhux biss dak li jaqbel lil min qed imexxi l-famuża platform jew pjattaforma. Jiena wkoll apparti ma' negozji, apparti ma' nies fil-settur tat-turiżmu bħal lukandiera, kont ukoll f'ħafna laqgħat mal-Malta Business Bureau. U l-Malta Business Bureau għadhom kif ħarġu issa il-viżjoni tagħhom għal x'jistennew mill-Ewropa u jitkellmu dwar kompetizzjoni aktar ġusta, dwar ħtieġa ta' innovazzjoni u dwar anki l-użu tal-odda diġitali, trasformazzjoni diġitali u mela da li ħdimna fuq u jorbot ukoll ma' dan kollu għaliex iktar ma jkollok sistemi aħjar ta' kif in-negozji żgħar speċjalment jaħdmu ma' daw il-platforms il-kbar, iktar ukoll apparti qed nipproteġġu lilhom qed nipproteġġu u nħarsu il-konsumaturi ukoll. U aħna qegħdin hawnhekk fi Strasburgu, però issa żgur tridu tmorru Malta u għawdex biex idduru l-aħħar attivitajiet tal-ġimgħa mqazza u għadha nkun qed niċċelebraw il-festa tal-Ajt. Roberta, l-aħħar mistoqsija hija proprju dwar hekk nisimgħu ħafna attivitajiet anke kulturali. Kif nistgħu nagħmlu forsi anke l-Parlament Ewropew jew l-istituzzjonijiet Ewropej biex isaħħu dawn it-tip ta' attivitajiet kulturali f'Malta u f'Għawdex fl-Irħula u l-bliet? Ekku, naħseb huwa b'sens ta' gburija tista' tgħid li aħna qegħdin hawnhekk it-tlieta hawnhekk fi Strasburgu għall-aħħar plenarja fejn ħdimna dawn is-snin kollha għalkemm taħt attakk kontinwu mill-Partit Laburista. Kelli ngħidha għaliex u mill-Gvern tista' tgħid il-Prim Ministru u sħabu li skonthom l-Oppożizzjoni għandha talaq ħalqa toqgħod kwieta u ma titkellimx fuq l-affarijiet li hi ma joġobiex li fuqhom għandna nitkellmu. Naħseb l-almu tagħna huwa li nkomplu nagħmlu xogħolna li ħadd ma jista' jgħalqilna ħalqna. U dan huwa l-messaġġ li aħna nibatu u nagħmlu personalment f'kull lokalità li aħna nżuru fejn tara l-apprezzament f'kull lokalità għax-xogħol li aħna għamilna bħala delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew tul dan l-aħħar 5 snin u wkoll b'rispett lejn l-inizjattivi li aħna nieħdu anki fil-qasam tal-kultura. Aħna fejn naraw li hemm
possibilità ta' investiment aħna ngħinu lil dik l-organizzazzjoni. Jiena dejjem impressjonata bl-ammont ta' organizzazzjonijiet li jikdbulna għall-għajnuna, għad-direzzjoni, għall-pariri dwar kif jistgħu ikollhom aċċess għal fondi Ewropej. Din il-ġimgħa ħankomplu naraw ħafna għaliex jiena dejjem impressjonata bl-ammont ta' żgħażagħ li jieħdu dawn l-inizjattivi, speċjalment ukoll meta nkunu mdawrin bil-festi reliġjużi. Din il-ġimgħa hija l-festa tal-ġimgħa l-kbira u ikun hemm ħafna wirjiet ta' livell għoli ħafna anke jiena f'dawn il-5 snin li membru tal-Parlament Ewropew nara kif dejjem qed immorru għall-aħjar u nara kif dejjem iżjed żgħażagħ qed jinvolvu ruhom. L-aspett kulturali m'għandna ninsewh qatt u wkoll għandna nkunu ta' ambaxxaturi għal dak il-wirt kulturali tagħna fil-Parlament Ewropew f'dawn il-5 snin li ġejjin għaliex aħna verament inħobbu lil pajjiżna u b'tama kbira nħarsu l-qudiem biex inkunu nistgħu dejjem nikbru u ninvestu fiż-żgħażagħ u fin-nies tagħna li għandhom għal qalbhom is-sewwa u l-ġid ta' pajjiżna. Tajjeb, Roberta, Francis David, jiena nawguralkom ovvjament lajt it-tajjeb, però smajna il-qampien għaddew jfisser li l-MEPs li għandhom jridu jmorru fil-plenarja biex jivvotaw. Għalhekk ġejna fit-tmiem dan il-programm il-Vuċi Tiegħek kif għadtilkom aħna nibqgħu nkunu magħkom bil-programm kull nhar ta' Sibt filgħaxija, ovvjament mill-ġimgħa d-dieħla nkunu qed iwaslulkom dan il-programm minn ġewwa Malta u Għawdex. Ta' dakinhar insellmilkom.